Ix-xogħlijiet fuq l-ewwel spazju internazzjonali tal-arti kontemporanja f'pajjiżna il-Majkas daħlu fl-istadju finali biex iktar tard f'Ottubru ta' din is-sena dan il-kumpless ikun inawgurat. Waqt żjara fuq il-post, il-Ministru għall-Wirt Nazzjonali u l-Arti Owen Bonnici fakkar li l-kumpless kollu kemmu qed isir b'investiment totali ta' 30 miljun euro b'aktar minn 8 miljun euro ġejjin minn fondi Ewropej. Sostna li l-kumpless se jkun magħmul mill-ispazju tal-galleriji li hu wieħed mifrux fuq 4 livelli u għandu medda ta' 4000 metru kwadru. Dan kollu se jkun spazju għall-artisti ġonna u żoni pubbliċi, restorant u uffiċini amministrattivi li jżoqqu flimkien aspetti kontemporanji f'kuntest ta' swar militari storiċi ta' valur imprezzabbli. Lan tal-kumpless u li joffri spazju għall eżibizzjonijiet u installazzjonijiet artistiċi kontemporani kemm għal Maltin kif ukoll għal barranin u b'dan il-mod isem pajjiżna se jitpoġġa fuq il-mappa dinija bħala destinazzjoni għal min irid igawdi isbuħija tal-arti kontemporanja. Il-President tal-Majkas Phyllis Muscat irringrazzjat lill-membri tal-Bord tal-Majkas tal-li mexxew il-qudiem il-kunċett u mexxew l-isforz għall-Mużew tal-Arti Kontemporanja sa mill-bidu b'dedikazzjoni u kooperazzjoni fit-tul. Il-Majkas huwa l-ispazju li qiegħed il-Furjana fejn kien l-ospizzju, kien magħruf bħala l-ospizzju, u ħajkun spazju fejn ikun dedikat għall-arti kontemporanja kemm għall-artisti Maltin u kemm għall-artisti internazzjonali. Il-Ministru Bonnici għal kif dan il-Gvern dejjem emmen li Malta jistħoqilha li tkun protagonista fejn jitlu wirjiet artistiċi kontemporani u dialogi kulturali tal-ogħla livell internazzjonali. Hawnhekk qegħdin il-Furjana fejn qed nagħtu 13-il tomna ta' art lura lill-familji Maltin u Għawċin u lill-komunità internazzjonali bis-saħħa tal-arti u l-kultura. F'dan l-ispazju ħajkun hawn post fejn wieħed jeżebixxi l-arti kontemporanja, galleriji mill-isbaħ illi se jżewġu l-modern flimkien ma l-antiku ma l-istoriku ma swar li hawn madwarna. Min jaf kemm hawn nies illi qatt ma ġew f'ħajjithom f'dan il-post u issa se jkollhom il-possibilità illi kif jispiċċa l-proġett ikunu jistgħu jżuruh.